Puti din is-sena il-messaġġ tal-Milied qiegħed nagħmlu mill-isptar Mater Dei. Qed nagħmlu mill-isptar għax naħseb li dan huwa post fejn il-mulej ikun ħafna qrib. Huwa qrib għaliex ikun hawn ħafna nies tbatija u Ġesu ġib mod speċjali biex jagħti l-ferħ tiegħu fil-Milied għal dawk li qegħdin ibatu. U qiegħed ukoll f'dan l-isptar għaliex it-tbatija ta' xi wħud tagħti lok għal ħafna ġenerożità minn persuni oħrajn li jagħtu il-ħidma tagħhom b'ħafna ħerqa u li xi wħud jagħtu wkoll żmien ta' volontarjat ħalli jkunu jistgħu jaqdu wkoll lil dawk li qegħdin ibatu. U għalina l-insara dan kollu jagħmel ħafna sens. Għaliex il-Milied huwa il-mument ta' fejn aħna nitalmu minnu verament Alla l-imbierek kif għallimna il-mulej Ġesu. Alla huwa imħabba u rridu nżommuha ġewwa qalbna. U fil-Milied din il-kelma mħabba għandha toma speċjali. U din it-toma speċjali hija għotja. Il-Milied huwa il-mument fejn aħna nirriflettu fuq l-imħabba bħala għotja. Għandna Alla l-Missier li jagħti lill-ibnu għalina l-koll. Għandna lill-liben li jiġi fostna u jagħti ħajtu. Importanti li aħna ninsistu fuq dan. Mhux batilna l-grazzja biss imma daħal fl-istorja tagħna, sar parti minna, sar kif ngħixu aħna u tagħna il-ħin u l-ħajja tiegħu biex aħna inkunu aħjar. U allura nixtieqek li din ir-riflessjoni li nagħmlu llum tkun dwar din biex ngħidu hekk il-kelma ġdida li għandna fuq l-imħabba. Jiena verament inkun naf li jiena nħobb meta jiena nagħti minn innifsi. Tista' tkun f'xi ħaġa li hija tal-familja, tista' tkun xi ħaġa li hija fid-dmirijiet tiegħi, imma b'mod speċjali llum xtaqt nirrifletti daqsxejn fuq dak li huwa il-volontarjat. Li persuna li lin mid-dmirijiet tagħha bħala nisranija tkun kapaċi tagħti l-ħin tagħha biex tgħin lil ħaddieħor. U xtaqt li llum hekk nipproponi bħala mudell dik li hija l-isbaħ nisranija li nafu biha. Għaliex kienet l-isbaħ dixxiplu tal-mulej Ġesu. X'għamlet Sittna Marija? L-ewwel ħaġa li għamlet fil-każ tagħha meta ġie l-Anġlu Gabriel hija għamlet dik l-istqarrija: jiena mulej il-qaddejja tiegħek. Nixtieq li skont kelmtek jiena nkun nista' ngħix. U naħseb jekk aħna bħal Madonna f'dan il-Milied nisimgħu u ngħidulu mulej anki aħna l-qaddejja tiegħek u nixtiequ li nagħmlu kollox skont kelmtek li hija l-kelma tal-imħabba. It-tieni ħaġa li għamlet il-Madonna u naħseb li hija konsegwenza ta' dan kollu u naħseb li hija l-ewwel mument ta' volontarjat li aħna naraw wara l-miġja ta' Ġesu, il-Madonna saret taf li l-qariba tagħha Elisabetta li kienet imdaħla fi żmien fil-fatt kienet qed tistenna li jkollha tarbija, il-Madonna mhux bagħtitilha messaġġ, il-Madonna mhux bagħtitilha rigal, il-Madonna ħalliet lil anfisha minn fejn kienet. Marret ant Elisabetta, damet li txur magħha, tagħta l-ħin tagħha biex tkun tista' tgħin lil Elisabetta. U din hija il-qofol tal-volontarjat. U nixtieq li f'dan il-Milied
namlu daqsxejn ta' riflessjoni aħna l-koll. Imma jien ħajti magħluqa fiha nfisha, jew inkella xi drabi ġiet ġewwa moħħi li ngħid ma nistax nagħti biċċa lil ħaddieħor, ma nistax jiena nagħti ftit mill-ħin li llum sar tant prezzjuż biex jiena nkun nista' nagħti l-ħaddieħor. U dan għaliex il-mulej rid jgħallimna talima li aħna bżonn inżommu ġewwa qalbna. Hemm pjaċir fil-li inti tirċievi, imma hemm ferħ fil-li inti tagħti u tagħti mill-ħin tiegħek, tagħti minnek innifsek, u jiena nixtieq li dan ikun il-messaġġ li jkun hawn għal dan il-miliet. Xtaqt li anki dan il-volontarjat ma jkunx biss biex ngħidlek deċiżjoni personali biss, imma nixtieq li tkun atmosfera li aħna l-insara madwar il-miliet imma fis-sena kollha jirnexxinna nibnu. Kemmu sabiħ li l-ġenituri fil-familja diġà l-tfal tagħhom jgħallmuhom kemm huma kapaċi jagħtu lil xulxin u jgħallmuhom mhux l-imħabba li tiġi f'moħħhom biss, imma din il-kwalità tal-imħabba li tiġi mill-mulej Ġesu. Kemm nixtieq li kull tifel u tifla li hawn f'Malta ikollhom l-esperjenza permezz tal-ġenituri tagħhom li huma jidħlu f'dan il-ferħ li jkunu kapaċi jagħtu għax din se tbiddel is-soċjetà tagħna. Jalla ħuti, u din hija x-xewqa li jiena nixtieq naqsam magħkom illum. Aħna l-koll jgħidilna li l-pajjiż tagħna huwa immarkat ħafna bil-preżenza tal-mulej Ġesu u tal-Knisja. Jalla anke din il-fidi tagħna tissarraf filli l-atmosfera ta' għotja, ta' ġenerożità f'pajjiżna tkun ħafna u ħafna qawwija. Din hija li jiena qiegħed nipproponi lill-komunità b'mod speċjali il-komunità li temmen. U f'dan id-dawl li din is-sena wkoll jiena nixtieq lilkom mill-itħieni u s-sena li ġejja wara 2011 li hija s-sena tal-volontarjat tkun mimlija wkoll dall-ispirtu nisrani ta' għotja li aħna induqu fil-miliet.